Il-gvern ta' Roberta Bela ma jemminx fi dialogu soċjali tant li wara kważi 3 snin għadu ma laħax bil għal ftehim kollettiv ġdid mal-ħaddiema tal-Emkast. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-4 filgħodu quddiem l-Emkast u li kienet indirizzata mix-Shadow Ministers Justin Schembri, Ivan Castillo u Bernice Bonello. Ix-Shadow Minister għall-Edukazzjoni Justin Schembri sostna li huwa ta' diżappunt kbir li għaddew kważi 3 snin u dan il-ftehim kollettiv tal-Emkast qatt ma ġie konkluż. Dan apparti li qed toħroġ aktar fid-der li l-gvern mhuwiex interessat li jsolvi din il-problema. Justin Schembri saħaq li b'mod immedjat il-gvern għandu jsib soluzzjoni. Sfortunatament f'din is-sitwazzjoni id-dialogu soċjali falla, il-negozjar bejn il-gvern u l-Malta Union of Teachers falla u allura wieħed irid jirrikonoxxu jifhem il-responsabilità assoluta taqa' fidejn il-gvern. Il-gvern illi issa biċ-ċar qiegħed juri li mhuwiex vera interessat illi isolvi din il-problema li ilha takkumula għal diversi snin hawnhekk fl-Emkast. Min-naħa tiegħu ix-Shadow Minister għad-Dialogu Soċjali Ivan Castillo sostna li l-Partit Nazzjonalista kommess li jagħti lil ħaddiema dak kollu li jixirqilhom. Huwa fakkar ukoll il-Gvern ma semax minn dak li qal il-Partit Nazzjonalista xurilu meta insista li għandu jsaħħaħ l-Industrial Relations Unit sabiex ftehimiet bħal dawn jiġu konklużi mingħajr dewmien. Rajna diversi ħaddiema illi huma frustrati, demotivati, però wkoll imweġġa minħabba l-fatt li qabel l-elezzjoni kienu mwedin mod, però llum il-ġurnata qed jaraw il-gvern mhuwiex se jasal. Mhuwiex se jasal għal diversi raġunijiet. Fosthom illi l-gvern ma semax mill-Partit Nazzjonalista fej talab il-gvern sabiex jattrezza l-Industrial Relations Unit li huwa dak il-unit li jmur jiddiskuti f'isem il-gvern bir-riżorsi li għandhom bżonn biex jista' jkunu aktar effiċenti. Ix-Shadow Minister għaż-żgħażagħ Bernice Bonello semmiet kif il-gvern falla mal-istudenti u qed jilgħab bil-futur tagħhom dan in-nuqqas taqbil fuq ftehim kollettiv ġdid. Hija qalet ukoll li dan kollu qed joħloq pressjoni kbira fuq l-istudenti li minkejja dan kollu xorta jridu jkomplu bl-istudji tagħhom. Dan il-gvern qiegħed jilgħab għalhekk bil-futur tat-tfal tagħna, bil-futur taż-żgħażagħ tagħna u mu jussow u aħna bħala oppożizzjoni inħeġġu l-gvern sabiex iwa jagħmel minn kollox sabiex jilħaq dan l-agreement għaliex għal darb'oħra dan il-gvern qed ifalli s-sistema edukattiva tagħna. Intant matul il-konferenza d-deputati nazzjonalisti saħqu fuq il-fatt li l-gvern ta' Roberta Bela għandu jżomm id-dialogu miftuħ mal-unions sabiex il-ħaddiema ikollhom il-kundizzjonijiet li jixirqilhom. Dan apparti li jappellaw sabiex il-gvern isib soluzzjoni illum qabel għada bilan li dan il-ftehim kollettiv tal-Emkast ikun konkluż.